Fjamingo li niżel midrub fis-sit ta' Natura 2000 magħrufa bħala l-għadira s-safra f'Baħar Iċċaq kellu jsib kaċċatur li salvah u għaddih lill-uffiċjali tal-Pulizija tal-Ejjelli sabiex jingħata l-għajnuna. One News tkellem ma' Marcus Camilleri, kaċċatur li għaddi l-ġranet jieħu ħsieb dan is-sit protett u jiġbed ir-ritratti lit-tajr li ta' kull sena iżur din is-sit f'pajjiżna. Spjeganna kif waqt li beda joħodlu r-ritratti induna li dan il-fjamingu kellu xi ħaġa. Il-flamingo der mill-ewwel li batut, il-mowġ beda jċaqalqu ma setax iżomm il-bilanċ tiegħu. U der weak ħafna, anke jneħħin kollu jalaqhom. ċempilna lill-Ejjelli u qalu li ħajkunu għaw in 10 minutes u ħallejt xi 5 minutes jgħaddu ġbarnieh. Flamingo huwa fidil ħafna, jiġifieri taqbdu harmless. U kienu għawek within 10 minutes kienu għaw. Huwa spjega kif dan il-fjamingu ma kienx l-ewwel tajra li salva, spjega kif is-sena l-oħra salva fjamingu ieħor filwaqt li salva kemm il-gawija li tkun indarbet bi plastik mormi jew xlief tas-sajd. L-iżjed tajr li nsalvaw huwa l-gawwi, hawnhekk ikun hawn ħafna gawja prima, yellow leg, jew gawja ta' rasa sowda, il-Mediterranean gull u l-Black-headed gulls. Dak ikollhom jew teklis tal-xlief jew snara nqabdin magħhom, jew ikollhom affarijiet ikunu indigesti daw xi plastics u jiġu hawnhekk ma jkunx jistgħu jtiru. Il-President tal-Aqda Kaċċaturi San Ubertu Mark Mifsud Bonnici spjega kif dan is-sit tħawlu siġar li nqalgħu minn postijiet oħra sabiex ikunu jistgħu jsiru proġetti infrastrutturali. Kien hemm siġar li ġew rilokati minn postijiet proġetti tal-gvern fejn nqalgħu tpoġġew, però mbagħad kien hemm fuq 1000 siġra li tħawlu speċifikament f'dan is-sit biex jikkrea ruħu dal-ambjent. Wieħed irid jieħu inti konsiderazzjoni li dal-post kien post dingat għall-argument mitluq li issa permezz tax-xogħol volontarju tal-kaċċatur u l-għajnuna mill-gvern qed isir oasi għall-safar. U appella lil dawk li jmorru f'dan is-sit sabiex ma jagħmlux ħsara iżda jgawdu l-ġmiel naturali ta' dan is-sit moni bl-isbuħija tat-tajr li jżur l-akwati.